L-Ordni ta' San Ġwan li mexxiet lil Malta bejn l-1530 u l-1798 ħabbret il-pass li jmiss għar-riforma li għaddejja bħalissa fih dan din l-ordni. Dan hekk kif is-Sibt, il-Papa Franġisku xolja t-tmexxija preżenti tal-Ordni ta' San Ġwan waqt li ġie maħtur gvern proviżorju. Il-Papa nieda il-Karta Kostituzzjonali tal-Ordni tal-Kavallieri li permezz tagħha se jinħatar Gran Mastru ġdid. Dan id-digriet maħruġ mill-Papa Franġisku jgħid li fil-25 ta' Jannar li ġej f'jum il-konverżjoni ta' San Pawl se jibda il-Kapitlu Ġenerali Straordinarju tal-Ordni li se jibda il-proċess sabiex l-Ordni ta' San Ġwan ikollha Gran Mastru ġdid. Din il-Kostituzzjoni l-ġdida se telimina ir-rekwiżit li l-Kavallieri u l-Gran Mastru jridu jkunu ġejjin minn familja nobbli kif ukoll it-tradizzjoni l-Gran Mastru jibqa' f'dan l-irwol sakemm imut. Skont din il-Kostituzzjoni, il-Gran Mastru se jkun elett għal terminu ta' 10 snin li tista' tkun imġedda darba u l-Gran Mastru jibqa' sal-età ta' 85 sena. Fis-stqarrija il-logotunent tal-Gran Mastru Fra John Dunlap li qed imexxi l-Gvern Proviżorju tal-Ordni ta' San Ġwan għalli l-Ordni tilqa' dawn l-azzjonijiet mill-Kap tal-Knisja Kattolika. Intqal ukoll li dawn il-proposti juru it-triq quddiem għall-Ordni kemm bħala istituzzjoni reliġjuża u anke bħala entità sovrana. Din il-Kostituzzjoni l-ġdida ġiet wara 5 snin ta' dibattitu fih dan l-Ordni u Santa Sede, hekk kif hemm min qed jisħaq li din tista' iddajjef is-sovranità tagħha. Illum l-Ordni ta' San Ġwan għandha 37 kavalli reliġjuż u tot għal iżjed minn 13,000 membru minn madwar id-dinja.